Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista David Agius ma eskludix koalizzjoni ma' partiti iżgħar. Dan fl-istess ħin l-Segretarju Ġenerali Clyde Pooley għaddej jgħid kemm kienet ħażina id-deċiżjoni li l-Partit Nazzjonalista jagħmel koalizzjoni ma' Marlene Farrugia qabel l-elezzjoni ġenerali li għaddiet. Fil-programm In-Depth, meta kienet jiddibatti ma' Deputat Prim Ministru Chris Fearn, id-Deputat David Agius ikkonsla li l-Partit Nazzjonalista huwa t-tieni l-ikbar partit. Jekk tara d-distak li hemm bejn il-Partit Nazzjonalista, issa mhux il-Labour Party ngħidu, u l-partiti l-oħrajn, hemm distak enormi. Ġifieri l-ikbar partit Norman Lowell. Meta mistoqsi jekk allura jikkunsidrax li ssir koalizzjoni ma' partiti iżgħar, David Agius ma eskluda xejn. Jiena fil-politika u kif naħseb jien personali ma neskludi qatt xejn. Mhux ta' tkun, tista' tkun possibilità li jiena miftuħ għal kull tip ta' ħsibijiet. Fl-istess programm Agius kellu kliem ta' stmerrija għal dawk li marru jiktbu fuq Facebook dwar il-qagħda fil-Partit Nazzjonalista u kien ċar li hemm min mhux jagħti każ l-interess tal-partit. Jekk kulħadd ħajaħseb fih innifsu x'jaqbel lili personali, allura ħajkollok diffikultajiet kbar. F'messaġġ dirett lil membri tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil li marru fuq il-medja soċjali jagħmlu pressjoni fuq co-option, David Agius għalhekk. Hemm bżonn nikteb fuq Facebook xi wasal il-messaġġ tiegħi. Jekk jien għandi problemi fil-familja għandi niktibhom fuq il-Facebook, ejja noqogħdu għalissa pass lura u nħallu lill-partit jieħu d-deċiżjonijiet tiegħu għal ġid mhux biss tal-partit. Fuq kollox, għal David Agius, il-Partit Nazzjonalista jrid jidħol fil-fond biex jifhem x'inhi il-problema. Għax il-problema mhux bil-fors hija marbuta mal-kap Adrian Delija. Jew il-kap biss il-problema. Jew dawk li ma jridux il-kap le. Jiena ngħid din hija it's in depth more, iktar niridu nitlu iktar in deep. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.